Reazzjonijiet pożittivi minn diversi edukaturi u esperti involuti fil-qasam edukattiv għall-konferenza organizzata mill-Partit Nazzjonalista dwar l-isfidi tal-edukaturi wara l-pandemija. Il-lettur u ex-dekan tal-Fakultà tal-Edukazzjoni il-Professur Sandro Caruana stqar li jinsab diżappuntat ferm bit-think tank li ħoloq il-Ministru Owen Bonnici. Diżappuntawni ħafna speċjalment meta ġie ppreżentat u kif ġie ppreżentat. U min tħalla barra, u speċjalment il-fatt li tħallu barra stakeholders importanti ħafna. Sowa, fosthom rappreżentanza tal-għalliema. Nittama li dan it-think tank jaħdem malajr u jkun effettiv. Ikolli ngħid, hawnhekk ikolli ngħidha, sowa, illi għalla ħares it-think tank jaħdem, sowa, kif pereżempju ħadem il-proċess, sowa, illi mill-2016 supposta u Malta kellu jdaħħal liġi tal-edukazzjoni ġdida. Inna mill-2016, 4 snin, li nagħlqet il-proċess tal-konsultazzjoni tal-liġi tal-edukazzjoni l-ġdida. Min-naħa tiegħu il-President tal-MUT Marco Bonnici ringrazzja lill-Partit Nazzjonalista ta' din id-diskussjoni kif ukoll l-edukaturi ta' xogħol kbir illi qed jagħmlu. Li ovvjament ix-xogħol sar, ix-xogħol għandu jkompli jsir, u minn hawn ukoll ningħaqad anke b'ringrazzjament lill-ġenituri li ovvjament qegħdin jerfgħu biċċa sostanzjali wkoll ta' dan il-piż li qegħdin nerfgħu kollha kemm. Il-Professur Carmel Borġ, lettur u ex-dekan tal-Fakultà ta' Edukazzjoni tal-Università ta' Malta tkellem dwar l-importanza li nippreparaw ruħna bis-serjetà għas-sena skolastika li jmiss. Ma jistax ikun nidħlu f'Settembru Ottubru jekk ma nagħmlux dijanjosi serja tas-sitwazzjoni ta' kull tifel u tifla li għandna l-iskola. Mhux biss mill-punto di vista kognittiv, akademiku, imma wkoll mill-punto di vista emozjonali, soċjali, etc. Din hija xi ħaġa normali għandha tkun għas-sistema skolastika, dak li nsejħulu assessment for learning. Mwet ngħid xejn straordinarju dak li qed ngħid, imma ċertament, jekk forsi ma konniex qegħdin nuħduh daqshekk serjetà propju dan l-assessment for learning fil-bidu tas-sena, ċertament li dan se jrid ikun mandatorju propju fis-sena li ġejja. Ipparteċipat ukoll Glorian Borġ Aksisa, President tal-Għaqda tal-Ġenituri. Importanti li komunikazzjoni bejn l-iskola u t-tfal, bejn is-sistema u l-ġenituri għal-ġid ta' tfal tkun b'mod maġuna fis-sistema nifisha u mhux b'mod superfiċjali. Kellim ieħor kien Kenneth Vella, kap ta' skola u awtur ta' diversi artikli dwar l-edukazzjoni. Li meta l-iskejjel jerġgħu jiftħu b'mod normali għandha ssir analiżi serja tal-materjal illi ġie ikkaverjat mit-tfal f'dawn il-ġranet. Xi ħaġa li bħala kap ta' skola tinkwitani. Tinkwitani fis-sens li ngħid irid ikollna idea ta' x'ġie kkaverjat. Ma jistax ikun nippretendu li isa ir-rutina baqgħet għaddejja normali u kull memm fis-sillabu it-topics ġew ikkaverjati. Father Charles Mallija, direttur tal-iskejjel tal-Knisja fih dan is-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija, tkellem dwar l-importanza ta' pjana l-futur. U naħseb l-aħjar preparazzjoni tagħha hija li nkomplu nitkellmu flimkien. Nitkellmu flimkien u naraw kif nistgħu nadattaw għal dawn iċ-ċirkustanzi ġodda. Ħadet sem ukoll il-President tal-Iskejjel Indipendenti Su Midolo. Naqbel ma' Profs Caruana li jirdu naħsbu issa u naġlu. Naqbel ukoll li think tank għandu jkollu rappreżentanti ukoll tal-independent schools bħalma għandu jkollu tal-church school sector għax aħna in-nies on the ground li qegħdin naħdmu u nlaħmu ftit is-sitwazzjoni għall-futur. Il-konferenza kienet koordinata mid-Deputat Nazzjonalista Clyde Puli u ngħalqet b'messaġġ mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.